l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Qbil bej il-Gvern u l-Oppożizzjoni biex innutar Miriam Spiteri de Bono tinħatar il-11 il-President tar-Repubblika turi il-bon sens għax b'din l-għażla ġiet magħżula persuna kompetenti. Dan intqal mid-deputat Laburista Edward Zammit Lewis b'reazzjoni għal vot parlamentari storiku li ttieħed l-4 filgħaxija fejn il-Parlament ivvota b'mod unanimu biex Spiteri de Bono tkun is-suċċessura ta' Dr. George Vella. Dan hekk kif 75 deputat ivvutaw favur waqt li ħadd ma vvota kontra. Dr. Edward Zammit Lewis, ex-Ministru tal-Ġustizzja, innota kif din ir-riforma għaddiet mill-Parlament f'Lulju tal-2020 u parti minn kullana ta' riformi li saret taħt il-Gvern ta' Robert Abela. Din ir-riforma daħlet fis-seħħ il-bil ta' 2/3 fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż dwar l-għażla ta' President tar-Repubblika. Robert Abela mexxej tal-għaqda, Robert Abela mexxej tal-għaqda għaliex bena konsens, għaliex ftehim mal-kap tal-Oppożizzjoni, għaliex irrenja il-bon sens u intażlet persuna tajba, persuna li taqqat il-pajjiżna u li taqqat il-Malta. Id-deputat Laburista tkellem dwar il-kompetenza tan-nutar Spiteri de Bono li nhar il-ħamis 4 ta' April uffiċjalment tingħata il-ġurament tal-ħatra fl-istess sena li nfakru il-50 anniversarju tar-Repubblika ta' pajjiżna. Hija persuna ta' kompetenza, hija persuna li taf il-Kostituzzjoni li kienet President tal-Kamra tad-Deputati u allura għandha l-kompetenza li tmexxi l-qudiem u allura għandna nkunu kburin bl-għaqda li ntwerret il-bieraħ u din l-għaqda għandha tirrenja wkoll f'affarijiet oħra il-qudiem f'pajjiżna. Sa dan it-tant fi stqarrija laqda n-nisa Laburisti awgurat lin-nutar Miriam Spiteri de Bono li se tkun it-tielet President mara għal pajjiżna. Intqal kif il-fera Laburista hija onorata li Spiteri de Bono kienet ukoll parti minnha fejn fost oħrajn okkupat il-kariga ta' President tagħha fid-disajnijiet.